Aħna ta' Turu Real Estate mhux ħanitku bik. Aħna kamra waħda biss rajna tajjeb taf kif isni l-oħrajn xtaqt narom aħjar. Ta' kultant tkun rajt kamra waħda u tkun jisek basikament rajt id-dar kollha. Id-dar kollha, Assem minni ta' kultant nitbellaħ bija nnifsi kemm jiena dedikatek lejn xogħli. Kif? Eżempju. Per eżempju. Titfi l-mobile. Għandi selfie. Prova biżejjed biex nurik li Bjorn kemm miegħi. Uriju li ħanara. Għax mhux qiegħed fuqi. Ibba tisselfi lil Bjorn hija SAP. Wara x-xogħolek xi tmineta filgħodu nibqa' sejra dritt għandu u rrid nara dak is-selfie. Għaw siħbek tajr nżibel Partyville. Għamil lejli ġu wara jrid uħroġ miegħi bil-fors. Għalax ħat għamel u għalih. Iwa, jaħasrax ma qbad ċuħriġt miegħu. Fej bqajt, taf li appek li tiġi Klara, taf li rrid aħjar nieħdu selfie qabel tiġi. Provajtu tnejku bija minn għalikom. Klara. Millu mill-qudiem il-kundizzjoni ta' relazzjoni ħajnbidlu xi ftit. Għandek bżonn tħassar sieħ bija? Taġġil xmet, jien ma rridx nħassar is-saġġ. Ejwa allura ħdem hekk. Ne, hux nippruvaw nirranġaw l-affarijiet. Insomma, nittamu tal-inqas. Inti għasra ħalli fidi. Okej, għandi pjan jiena. Issa ngħid ir-Rachel. Rachel. Rachel iwa li rrid toħroġ magħhom. Isma' bir-rispett kollu tamma, Rachel kemm seddu ma tiġi mara l-affarijiet hekk jew. Wa taħħa tajrax ma tajx li għalek għalijant. Ara aħna rridu li Klara, it-tfajla ta' Bjorn. Tara li l-Bjorn jindi jesma xi ħadd miegħek forsi jinnaf ta' ftit jew hekk u nġelu għatejr. Aħna konna ħammorru ħdejn ix-xogħol ta' Klara nistennew ħirġa, u mbagħad hu ħirġa tara l-Bjorn jindi jes miegħek u bum! 200. 200. 200 euro. Mela bil-flus. U jaħasra xbajt ngħidlek qarabal. Jien irridu jħassar il-Bjorn, nu. Mhux għal xi ħaġa ta'. Imma fiex jien beħsebha tiġi Rachel, ma għax nieħu riskju għal xejn jien. Biżejjed m'iniex konvint mill-pjan tiegħek. Onestament ma nafx kemm se terġa' lura miegħi wara da kollu. Jaħasra diġà għedlek, għati ċans u tara. Suppost għandha tiġġennen iktar warajk wara din. Ibqa' fuq kliemi. Issa naraw. Il-qaħba u Rachel għadha ma ġietx ħanamlu. Tant tiġbid bilej. U tibqa' noħlom bil-mument, tkun ma' ġembek u kuntent. Għalxejn it-tama f'dak il-jum illi tiegħek tkun. U qalbi tkun mifnija quddiem l-ipokrezija li qed taħbi dil-verità. Għatmu se tkun kapaċi li f'qalbi l-sib il-paċi. U hemmhekk naċċetta li din realtà. Ikonna ngħixu mifrudi, għatmu se nkunu ta' xulxin. Ma din l-imħabba tibqa' hemm, mister tinsem. U qalbi tkun mifnija quddiem l-ipokrezija li qed taħbi dil-verità. Għaliex għamiltek, Rachel? Għandek 200 euros li tajtni.
Għaliex għamiltek, Rachel? Għandek €200 li tajtni. Rachel, għaliex għamiltek? Għandek €200. Li tajtni. Sorry, nsejt ngħidha dik il-biċċa. Li tajtni. Sa fejna fien l-aħħar li ċekkajt nismadni tajjen. Ma da tittarra x'ħat għamil, kemm ħatibda s-saqsi. Ma kellix moħni U lanqas aħna u ma kenniex moħna għawannek bħalma milna. U laqqas il-ħabib tiegħi Bjorn. Ma kellux moħ. Jinħasel bar mill-ilma. Jiena laqqas moħħ imbul bid-daq ma kelli. Isma, għax mux qed nifhem. Inti tirranġa titma' Klara jew titlaqa. Jien nirranġa magħha rrid, anzi, iktar niġbida lejja rrid jiena suppost. Ara, mux Rachel ma ġietx. Għallajt bar mill-ilma għax mort titbellaħ taħt it-tiqa tagħha. Mhux torti, eh? Provajt insewi l-froġa li daħħalni fija dan. Jien ħaniħel issa ġifieri. U kif bajtu? Xejn, no, għadha trid tiddeċiedi biex tara taħfirlix. Ma xfettillek, Rach, babe. Babe, int bis-serjetà? Għas il-boyfriend tiegħi ma jgħidli babe aħseb u għara. Ma għandek boyfriend. Għandek boyfriend? Għandha boyfriend. Xiex? Inti mististaġeb l-għanda boyfriend? Insomma, boyfriend. Ma nafx x'inhu eżatt. Ma xġara, Rach. U li għax il-biraħ kellna xi ngħidu. Morna neħdu ġelat ta' Sliema u bdejt ngħidu kemm nixtieq li jagħti iktar kasi u hekk. U f'nofs il-ġelat ta' ħestru għax qalina dejjem niffittaħ. U sa ma nix nitkellmu. Ma nafx, ma nafx. Imma forsi kien hemm xi ħaġa ħażina fil-ġelat. Ma ġili għallek għalfejn mux jati kasek. U le u bnidem secretive ħafna. Ma tafx fi qiegħda miegħu. Tibża xej, Rachel, nejnuk. X'inhu? Nejnuk, issa nkellmu dal-proxmu u nirranġawkom fl-imkien. Ara Tyron, naf terapista tajjeb ħafna. Ek se jsir, intkom għafdaw fija. Tyron, tista' tgħidli x'inti tħarrefajt. Ħanejnuha. Għadha kemm tnejked bejna din. U lej ħassu mus se ngħinuha. Iwa, babe, ma tafx li jiena mien xejn minn ajrek. Għal-mobile, li jaqtu kasi. Aqta, babe. Aqta inti. Ara. Jina rridkom tmurru tkellmu dal-ġuvni u tikkonvinċuh li Rachel m'għandux xrida. Sa dan it-tant jien noħroġ magħha. Nġala tħobbni. U tirrealizza li jiena l-ġufri ta' ħajjita. Sempliċi le? La, le, mux li l-ek bejb ta' le, għax haw kelb ta' tilaq li saqajja, taraxni, tela. Ma l-ura taħseb laħjar nexxinna jek namlu għekajt. Għalmenu nkunu provajnu. Nixtieqkom tgħinuni. Ma smani Tyron ħasra. Ħanżira kemm int polemikus, isma' tuħux għalik ta' imma wow, like hashtag pezza kussjoni xi dwejja fik ġifieri. Inta janejnu xana telefu? Babe, nerġa' ngħid. Aqta inti. Ma Tajjeb. taħsibx li nkunu qed nirriskjaw għajt jekk ħanamlu hekk. Nirriskjaw. Inti biex ent il-Bjorn iħassar / jirranġa mhux tirriskja kont? Ara daqs il-qara barra ġenent, kieku dak kien jaħtafni fil-kelma. Ara ma nerġgħux nibdew, Babe, biex tkun taf jien bħalissa qiegħed fil-boxer biss. Ara ħatejnuni iwa jew le. Bħalissa tiżloq bil-mot il-boxer. Ma tridx forsi nimpostaħulek u x-lejla qabel għada, Xalu, kuġi. Kif aħna? Saj. Dali aħnawx. Isma, int kif battu tlaqt l-imma? Bil-kem kilt? Ejja, taġ daqt jaħtfu kollox. Unbat missieri ħalli għalih. M'għandix ġu. Sibiet jgħalqulek l-istonku, Simon. Iva, hekk għamel, għalaq l-istonku nġa fi kwis. Allura, se tgħidlix ġara għaleka. Le, kelli xinajt ma tfajla. Allura, ma tistax terġa' tirranġa? Kiku daqsek faċli, dana siħbi met juprofa jirranġa li maħħa b'xi mod. Jien għamilt minn dak li qalli ju, u swit il-nar. Wara provajt nerġa' nixbor ġieħi u issa ħataħsibha tridnix lura jew le. Ismani, inti jekk siħbek jgħidak biex tmur taqbes, allura tmur taqbes? Forsi ma kellux intenzjoni teżina ta'. U jekk siħbek jgħidlek mur aqbes, imma jkollu intenzjonijiet tajbin, x'tagħmel? Jekk ma jkunx hemm moli, bajoni min sala le. Tajjeb.
Ismani kuġin. Tismax kun ma jgħidu l sħabek. Is int xi trid u tħoss. U jekk dit fajla ma trix terġa' tkompli miegħek, tkomplix is-sus warajha. Oħrajn jiġu żgur. Ara jien, wara da żmien kollu għarus, erġajt spiċċajt waħdi. Ġib lilek innifsek priorità, l-ewwel u qabel kollox. Is-sejja ħad tkompli magħna, xejn tikol xi ħaġa. Ejja, tkomplix tkun stramp, tlaqna. Mhux għal xi ħaġa ta' stat ta' fatt. Dak qiegħed fuq break, wara jmur lura x-xogħol. Fejn taf. Forsi hija xogħol dak u mbagħad imur break wara, forsi apple taster dak. Ġajdir inti. Ma tafx ċajtieri. Tajba di. Dak ħajkun laħaq kien it-tuffiħa. U mhux se nkunu lħaqna kellimnieh. Oħi, fil-każ aqbad u mur kelmu int. Isma' skużi ta' fuq kollox Tyron iktar indirizza lilek meta tagħmel il-proposta. Lili? Iktar lilek beda jkellem, għalhekk inti trid tmur kellimu lil dak, jien ma nħossniex il-kandidat eligibbli biex nagħmel dil-biċċa tax-xogħol. Hija. Mela għal xiex tħossok kandidat eligibbli inti biex iġġalni nidaj? Bat li selfie ieħor Tyron. Having the time of my life għalilna. Ħana raw naxqu aħna fl-aħħar naqgħu. Kemm ġi sabiħ? Vera tnieħu gost. By the way, għandek bżonn tkun taf xi ħaġa importanti fuq. Inti taf minnu l-attur favorit tiegħi? Carlos Farrugia. Kif tajt? Għax ġajet li. Mela isma' di mela l-aħħar darba kont jgħat ma' ħabib tiegħi murna ġo restorant. U ma kontx nafseni, u kont dej pizza u ħaġin. U mingħajr ma rid kont qed nabdejt għal Facebook status u għamiltu feeling confused. U sieħbi għalli confused għalli kieku jien iktar angry. Kos, għatlu, tannek ma tistax tagħmel żewġ statuses flimkien. U dak għalli għamlu confused angry. Immaġina ta' confused angry. Jena, għatlek li l-attur favorit tiegħi huwa Carlos u. 5 darbiet. Dejt li għamilna kienet vera żla tajba. Sajren, tuħodniex ħażin. Inti vera persuna okej u tal-ġen qed nassumi għax għadni ma nafekx. Kif naqbad ngħid. Il-ħajja tlaqat ma' ħafna nies. Mhux dejjem ma' right ones, imma xi darba ir-right one tiegħek se tasal żgur. Però min-naħa tiegħi mhux inħossni komda hekk. Grazzi. Li m'intix komda hekk. Dates. U tit aktar. Sartu jien, thank you. Yes. Chipper ristretto, no sugar, half skimmed, half full milk, whipped cream double blended, carrot walnut cake bil-pineapple u cinnamon rolls bil-cream cheese glaze. U inti? Friskun ilma. Dak, il-boyfriend ta' Rachel,
kellu t-tuffiħa. Tfewwaqa. U waslet fl-aħħar stage ta' digestion, i.e. defecation. U sambilla ħammurru nkellmu ħahna ħajati kasna da, la jaf minn aħna u hekk xejta. Met, kun naf li fost il-neurotransmitters li nsibu f'moħħna hemm id-dopamine. It-tuffiħa li kienet jikol dak fiha ħafna tyrosine. Din taċċerta li jkun hemm biżejjed building blocks neċessarja għall produzzjoni tad-dopamine. Issa, id-dopamine iġġiel bniedem iħossu aħjar iffukat u kkonċentrat. Għalhekk issa huwa ċans li nkellmuh kif inhu iktar ikkonċentrat u ffukat. Jaf nikkonvinċuh faċilment li Rachel m'għandux rida. Sakemm ma tiġi nexar u tant kemm ikun pożittiv għal ħajja li jispiċċa qasjati kasna. Insomma, ġifieri inti qed tgħid li dak m'għadux irida lil Rachel. Mhux il-punt. Għadu jrida jew le, imma. Le. Ara, naħseb ma fimtix. Ħanerġa' nibda. Fost il-neurotransmitters li nsibu f'moħħna hemm id-dopamine. U int kemm domt? Bajt naqra riqet għax kont tajjin. For a change, u. Isma, ħankellmuh Xi tkellmu? lil dak. Titkellmuh? U aħninna xi nofsija u kieku biex inkellmuh. Għal daqshekk. Ħammur inkellmu jien, ha? X'qallek? Xejn, tkellimna hux. Imma x'jettu? Kemm ħarġet ġurnata sabiħa. Kemm kien hawn traffic dal-għodu jien hawn ġej. Kemm għandi għattit dik il-qassata bħalissa u nasa tboss, Mbagħad kellu jmur lura x-xogħol. Intalla tiġennek. Għaliex, ġara. Dak la rusta Rachel, ta' Okej. Sten, Rachel bħalissa. Ara Tyrin. Ara Rachel, tini ċans inkellmek. Naf li għadek pjuttost konfuża bir-relazzjoni li kellek. U naf li m'intix lesta relazzjoni oħra. Però jien għandi grazzja miegħek. U lest nistennik biex tħoss l-istess ħaġa lejja. Nistenna kemm hemm bżonn. Però inti titgħallem taħfer u tinsa. U bekk issib il-paċi f'qalbek. Da żgur. Naħfer. M'għandi l-ebda problema biex naħferlu ir-Richard. Thank you, Tyrin. Ħammur issa stess inkellmu u qabel li tkellmu sew mhux ħanitlaq minn hemm. Grazzi, Tyrin. Le, Rach, minuta, Sten, minuta. Il-boyfriend tiegħek ħażin u m'għandekx tambik, inti sħoqlok aħjar. U hija hawnhekk ngħajat waħdi għax m'intix tagħti kasi. Hashtag mulej, tini daqqa, tal-linja. Wow, xinu ġej? Dik kif? Inħobbok qalbi. Anka jien. Sorry. Ara da, kif itih? Tiġix tgħidli ta' ċertu nisma' ħolqina xulxin ikunu. Bħal Rachel u Tyrin, per eżempju.
Sorry. Mela. Kellu jiġri jekk kellu jiġri jekk. M'hemmx tagħmel. Mexican Tyrant. Laqgħu li kontenti flimkien immu. Xritba. Għax reġebeta program fuq Italjan ma xtaqx nitilfota. X'inhu mela? Bingo. Ara Matthew, għandi ikla u nixtieq tkun hemm. Ikla. Ikla. X'iklemma. Ikla u bil-qiegħda madwar mejda niklu, nixorbu, friket, skiken, tazzet, ikla. Seba ħirna qed nara pingota. Stenna ftit, ara. Għandi ċans ta' promotion fejqijat u għandi dirkla li mallem u xtaqt. Ta' fint nkunu l-familja kollha hemmhekk. Bis-serjetà tistaqsini. Ġifieri wara ma nafx kemm il-darba li qed li ma ninqala xejn u li jiena m'iniex kapaċi nfendi rasi u li m'iniex kapaċi naqla lira mingħajrkom. Issa tiġi titlobni biex ngħinek tuħu promotion. Surreali naħseb. Matthew li qedlek għal ġid tiegħek xejn personali. Ħasra ma kontx naf qabel li xejn ma kien personali. Għax kieku jaf kont nibqa' d-dar naqla tajru forsi ma tafx kif. Kont inqallak promotion issa. Ara ma tqallani xejn. Tina mhux għalhekk qedlek tiġi. Iva mhux għalhekk. Mela għalfejn. Għax timmissjani. Minix ġej. Ciao. U salli li għal-mama. Kif għajjajt. Issa minna t-ċempel. Lawrence. Hi, it's Lawrence. Naf, Lawrence. Lawrence. Matthew, isma, għax għandi daqxej ta' problema, għanda ħal-kelb. Ma nafx għan għabad insemmiħ, ma tafx inti forsi tista' tgħinni ftit u hekk, għandek idea. Jien naf, forsi. Matt, jiena kelli ħafna smijiet f'moħħi kieku kelli naqadhom flimkien tgħix kemm jixirqulu ja ħasra. Imma jiena ktib xi ħaġa fuq karta. Ara kieku kelli ngħidlu hekk pereżempju, ngħidlu Sitt, Alan, Gert, Carl Clayton, Julian Christian Attard Poli, x'Kembri Malija Gallia Grek. Inti x'kellek f'moħħok wieħed? Fido. Ma tantx iġobni Matt. Isma Lawrence, għax naqra maħabbat bħalissa. Ħammuru, rajt, issa fil-kas, erġa' xempilli wejd li xi tkun semmejtu, tajjeb? Okay, ngħidlek Matt, thank you. Ma tridx taf iżjed bija Klara. Għajd li Lawrence. Mel, naħseb nax ħansemmiħ il-kelb. X'sa semmiħ? Adwuf! Hitler!